Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u l-Whip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar fisem il-grupp parlamentari kollu tal-Partit Nazzjonalista resqu kontestazzjoni quddiem il-Parlament dwar iż-żewġ rulings li tal-Speaker aktar kmieni din il-ġimgħa wara talba tal-istess oppożizzjoni. L-Speaker kien mitlub jagħti ruling dwar ksur tal-privileġġ parlamentari mill-Viċi Prim Ministru Chris Fearn meta fil-Parlament ivvinta stejjer infondati fil-konfront tal-kap tal-Oppożizzjoni u deputati tal-Partit Nazzjonalista. Fearn kien qal li deputati nazzjonalisti talbuh jieħdu l-vaċċin qabel ma jmisshom, allegazzjonijiet li ġew miċħuda. Minkejja din iċ-ċaħda l-Viċi Prim Ministru naqas li jirtira l-istejjer li jivvinta. Għalhekk l-Oppożizzjoni mhux biss qed titlob li deċiżjoni tal-Speaker tiġi riveduta, iżda wkoll qed tappella lil Viċi Prim Ministru Chris Fearn biex birġulija jirtira l-allegazzjonijiet infondati li jagħmel fil-Parlament. Sa dan it-tant Net News għadu qed jistenna risposta mhux biss mingħand il-madwar 30 deputat tal-Gvern li baqgħu ma weġbux minn minnhom diġà ħa l-vaċċin, imma anke dwar kemm hemm ħaddiema mis-segretarjati u l-Ministeri li tlaqmu bi priorità u għalfejn. Minkejja li kelliem għall-Gvern bagħat email fisem id-deputati kollha bis-suppost tweġiba u naqas milli jgħid min mid-deputati tal-Gvern diġà tlaqqam u wisq anqas kemm hemm ħaddiema li qabżu l-kju u ħadu l-vaċċin qabel kien imisshom.